Pietru u Ġwanni kienu telejn lejn it-tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. U xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu jqegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-tempju jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li kienu deħlin fit-tempju. Pietru qallu: "Fidda u deheb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. Fl-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, imxi." Il-poplu kollu raħ miexi u jfaħħar lil Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li s-soltu jitlob il-karità f'din il-bieb is-sabiħ tat-tempju u baqgħu mistaġba u mibluha b'dak li ġralu. Frażi li vera laqtitni minn din is-silta kienet din: "Fidda u deheb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek." Dis-silta nsibuha fit-tielet kapitlu tal-Atti tal-Apostli wara lejt il-50. Dakinhar l-Ispiritu Santu kien niżel fuq l-Apostli bħal nar, l-istess nar li iltaqa' miegħu Mosè fl-Eżodu, in-nar tal-preżenza ta' Alla. Permezz tal-qawmien tiegħu u li tagħna l-Ispiritu tiegħu, Ġesu ġab din il-bidla li t-tempju ta' Alla ma baqgħetx il-binja imma ssirna aħna. In-nar tal-preżenza ta' Alla qiegħda fina. Fil-fatt San Pawli jgħidilna: "Ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispiritu Santu li jinsab jammar fikom li għandkom minn Alla? Ma tafux li intom xtakom infuskom?" Meta bqajt naħseb dwar din hekk u s-silta l-oħra, ħassejt ftit tingiża għax bdejt ngħid jien persuna mamda li nemmen li għandi n-nar tal-preżenza ta' Alla ġewwa fija. Qiegħda nagħti minn dak li għandi bħal Pietru.